F'maħżen ta' entità jew dipartiment tal-Gvern wieħed isib oġġetti, apparatu ħtiġijiet oħra b'valuri li jkunu jlaħqu l-100,000 ta' euro, jekk mhux miljuni, imħallsa mit-taxxi tal-poplu. Għalhekk il-ħtieġa li jinżamm rendikont bis-serjetà fejn kollox ikun dokumentat bl-ikbar trasparenza u serjetà. Passi f'dan is-sens ittieħdu fil-maħżen fejn jinżammu oġġetti marbuta mal-manutenzjoni fir-residenza San Vincenz de Paul. Il-proġett li sar u li sodisfatta bieħem is-segretarju parlamentari responsabbli bil-anzjanità attiva Ġustin Karwana jinkludi tqassim aħjar u introduzzjoni ta' sistema elettronika ta' inventarju aktar preċiż. B'nefqa ta' ftit anqas minn 100,000 euro saret ukoll bidla radikali mill-istat li kien jinżamm fih qabel. Minn stat diżastruż illum l-ambjent fl-imħażen huwa wieħed tal-ogħla livell. Il-kap eżekuttiv ta' San Vincenz de Paul Josien Kutajjar qalet li fl-imħażen hemm tim ġdid ta' ħaddiema magħmul minn 10 uffiċjali li nataw taħriġ speċjalizzat. Kellna wkoll awdituri li ġibnihom jaraw is-sistema tagħna u skont il-pariri tagħhom kellna nagħmlu din il-bidla kollha. Kutajjar qalet li dan il-proġett qed jgħin biex ikun hemm ippjanar aħjar u aktar fit-tul, kif ukoll ifrankar ta' ħin meta jinxtraw il-provvisti. Għaldaqstant proġett simili issa se jsir fl-ispiżerija ta' San Vincenz de Paul. Issa li fadlilna l-fażi li ġejja hija li nupgradejaw il-premises, il-faċilitajiet fejn għandna l-ispiżerija ġewwa San Vincenz. Ovvjament qegħdin nippjanaw li jkollha upgrade għall-istandards bħal modal stores. Is-Segretarju Parlamentari Ġustin Karwana qalet li dan l-investiment se jwassal għal aktar effiċjenza u kontabilità u jnaqqas il-burokrazija. Żiedet li tangollu jwassal biex San Vincenz de Paul tingħata l-aqwa kura u tal-ogħla livell l-aktar minn 1100 resident anzjan.